Fisem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-koll. Kristu Ġesu għas-Sultan tal-ħolqin kollu. Fejn tiġi din is-saltna? Kull darba li fil-missierna ngħidu tiġi saltnatek. Qabel ngħidu ikkun li tridint ngħidu tiġi saltnatek. Ejjew ngħidu grazzi kbira lill-Alla, partikolarment intom li s-sena kollha għextuha għax illum l-aħħar ħadd. Bħallum ġimgħa nibdew sena ġdida, sena liturġika ġdida fil-Knisja bl-Avvent imqaddes. U allura ma nistgħux illum waqt din il-qudiesa f'dan is-santwarju f'dan il-post għażiż ma ngħidux grazzi lill-Alla, is-Sultan tal-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Ma l-intenzjonijiet tagħna nofru l-qudiesa għar-Ruħ George, Joseph, Antonja, il-mejtin tal-familja Sultana. Issa li tħallna fis-santwarju, nidħlu fina nfusna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem bl-emin, billi ħallejt id-dmirjieti, ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti jitolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna, iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja l-Alla, floli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek l-għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nfakrukom li bħalissa hemm servizz tal-qrar fil-Knisja. Nitolbu u Alla li tista' kollox, intrid tiġġedded kollox fi bnek l-għażiż, Sultan tal-ħolqien kollu, fit-tiba tiegħek atina li l-ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar tad-dnub jaqdu lil kobor tiegħek ifaħruk għal dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien it-tribujiet kollha ta' Iżrael ġew għand David f'Hebron u qalulu: Arana, għadmek u laħmek aħna. Fl-imoddi meta Sawl kien sultan fuqna, kont int li kont toħroġ lill-Iżrael għall-gwerra u ġġibhom lura. U l-mulej qallek: int attira l-poplu tiegħi u tkun prinċep fuq Iżrael. U xjuħ kollha ta' Iżrael ġon għand is-sultan f'Hebron. U s-sultan David għamel patt magħhom f'Hebron quddiem il-mulej. U lil David dilkuh sultan fuq Iżrael. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġġedin irġrejna fi bwiebek Ġerusalem. Ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejha tribujiet jitilgħu, it-tribujiet tal-mulej. Ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Biex skont il-liġi ta' Iżrael ifaħru isem il-mulej.
Għax hemm twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David, ngħidu flimkien sejrin ferħana f'dar il-mulej. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Kolossin. Ħuti, roddu ħaj lill-missier li għamilkom denji li tissieħbu fil-wirt tal-qaddissin fis-saltna tad-dawl. U ħelisna mill-ħakma tad-dlam u daħħalna fis-saltna ta' ibnu l-maħbub li bih għandna l-fidwa, il-maħfra tad-dnubiet. U iġbija ta' Alla li ma jidirx, il-kbir fost il-ħlejjaq kollha. Għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-art. Dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq u li hu qabel kollox. U kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja. U l-bidu il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikun hu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tammar fih il-milja kollha. Bih Alla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu. Bid-demm tiegħu imxerret fuq is-salib, ġib is-slim permezz tiegħu fis-sema u fl-art. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla bil-wieqfa u nkantaw. Alleluja, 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 alleluja. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, imbirka is-saltna li ġejja ta' David missierna. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien wara li salbu lil Ġesu, il-poplu waqaf hemm iħares waqt li l-kapijiet bdew jiddieħku b'Ġesu u jgħidu salva lil oħrajn, ħaj salva lilu nnifsu jekk dan hu il-Messija l-iben ta' Alla. Is-soldati wkoll bdew jgħadduh biż-żmien. Resqu lejh, newlulu imbit qares u qalulu jekk int is-sultan tal-Lut, salva lilek innifsek. Fuq rasu kien hemm miktub kidba li kienet tgħid dan huwa is-sultan tal-Lut. Wieħed mill-ħatjin li kienu msalbin miegħu beda jgħajru u jgħidlu int m'intix il-Messija. Aqqas minn Alla, int m'intix il-Messija, salva lilek innifsek u lilna. Imma qabes liħor ċanfru u qallu aqqas minn Alla int ma tibża. Int li qiegħed taħt l-istess kundanna. Tagħna hija ġusta tassew għax qed nieħdu dak li ħaqna ta' kull ma għamilna. Imma dan ma għamel xejn ħażin. Imbagħad qal Ġesu, ftakar fija
meta tkun fis-saltna tiegħek. U Ġesu jieġbu, tassew ngħidlek, illum tkun miegħi il-ġenna. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Xi ħaġa sabiħa li aħna nitwildu bija hija rigal kbir, kbir. Illi l-bniedem u fejn hu u min hu għandu qaċ kbir ġewwa fih għal paċi. Il-bniedem jaf balla u ma jafx, jemmen jew ma jemmenx. Jagħmel ħajtu kollha dawn l-4 tiem li ngħaddu għaw. Ifittex il-paċi. Jixtieq li din qalbu tistrieħ. Kemm hu importanti il-mistrieħ tal-ġisem, il-mistrieħ tal-moħħ, il-mistrieħ tal-qalb. Hemm mistrieħ ieħor li jista' jibdaw u jitkompla bla ma jintemm. Żommu ġo moħħkom illum sentenza waħda. Il-Vanġelu marbut ma' Kristu Re, meta qed ngħidu Kristu Sultan, kelma li tintuża 120 darba fl-Iskrittura. 90 minnhom jgħidhom Ġesu stess dwar is-saltna. Tiġi saltnatek qed jgħallimna fil-missierna. Jitħabbar bħala sultan. Jiret it-tron ta' David missieru l-anġlu lil Madonna. Ifittxuh bħala sultan l-islat emmaġi, ġejna infittxu lis-sultan tal-lut li twilet, rajna l-kewba tiegħu. U d-dim Pilatu, is-seta ta' d-dinja u s-seta ta' Alla, Pilatu jaqaf jgħidlu, imma int sultan, inti stess qed tgħidu, jien għalhekk twelidt, jien għalhekk ġejt fid-dinja. Imma saltnati, ismaħħa, saltnati mixtaw. Mbagħad ipoġġulu fuq rasu b'diversi lingwi, aħna naraw 4 ittri, Inri, Ġesu Nazzarenu, Ġesu Nazzarenu, sultan, sultan. Mbagħad ikun hemm xi ħadd illi jdur lejh u jgħidu Ġesu, ftakar fija. Meta tkun fis-saltna tiegħek. Mela hemm sultan li qed jitwielet, hemm saltna li trid tiġi u da s-sultan se jiftaħ għal dan il-wieħed id-dar tal-paċi, tal-mistrieħ. Min issa imma wkoll dejjem ħammorru bil-mod. Hemm sentenza li bija spiċċajna l-Vanġelu li kulħadd jixtieq jismagħha għax jista' jgħidilna biss Ġesu. Meta jnejdlu ftakar fija u hawnhekk jgħajatlu bismu Ġesu imkien fil-Vanġelu. Did-darba San Luqa ipoġġi fuq fomm il-ħallil it-tajjeb min qed jgħajatlu Ġesu. Is-soldati qed ituh il-ħall l-imbit qares u kemm niżlitlu għasel li xi ħadd qed jgħajatlu bismu inti r-Redentur. Inti s-Salvatur, hekk tfisser il-kelma Ġesu, ftakar fija meta tkun fis-saltna tiegħek. U jgħidlu llum stess. Illum użata 7 darbiet, numru perfett. Għalhekk ġejt, anki jekk ġejt għalik mis-sema, ma rridikx tintilef, tkun miegħi il-ġenna. U x'hemm fuq dik il-kelma tkun miegħi il-ġenna, fuq dis-sentenza li l-koll nixtiequ nisimgħu. Il-koll, illum nixtieq li jkollok il-paċi. Dik il-kelma ġenna fl-oriġinal hija Bażilea, is-saltna. Is-saltna tal-paċi. U marbuta din il-kelma mal-ġnien. Il-ġnien tal-ħajja. U f'dan il-ġnien tal-ħajja se jkun hemm il-paċi. Jekk ninżlu fil-font tal-kelma talla l-Iskrittura, insibu darbtejn fejn hemm siġra tal-ħajja. Fejn id is-siġra tal-ħajja?
L-ewwel waħda tal-ġnien tal-Eden, il-ġnien tal-paċi tal-ewwel ġenituri tagħna. L-oħra is-siġra tal-ġnien, it-zok tas-siġra li fuq għad-dendel dak li se jagħtina il-frott tal-ħajja. Ejja nifhmu ftit xi fisser meta Ġesu qed jgħidlu illum tkun miegħi, illum issa mhux għada. Tkun miegħi il-ġenna fil-paċi. Mena kien hemm ġnien li kellu l-armonija għax kien hemm Alla. Imma kien hemm mument meta l-bniedem qal neħodlu postu lill-Alla. Imma minn dik is-siġra tiklux. Dak għalhekk għalilkom biex ma tiklux għax jekk tiklu minna dis-siġra tal-ħajja intom issiru bħal Alla u rawa. Kienet tajba għall-aptit. Il-ħarsa tiġbdek u ħadet mill-frotta u tat lill-Adam. U dak il-ħin ħarġu mill-Eden reċentat, ifisser ġnien li għandu ħajt madwaru u tilfu il-paċi li kien hemm u ġew propju il-barra minn din is-siġra għax il-bniedem qal jien rid noħodlu postu lill-Alla. Hekk ġara f'Babilonja u kien hemm it-taħwit. U hekk qed jiġri quddiem dis-siġra tal-ħajja fejn kien hemm l-ordni u daħal il-mart fid-dinja u daħal id-dnub fid-dinja u daħlet il-mewt għax il-bniedem għażel li lill-Alla jwarbu u meta twarrab l-Alla taf x'jiġrilek. Min sab lill-Alla sab kollox, imma min tilef lill-Alla bajneħ miftuħa jista' jitlef il-qalb u l-ġbejna kollox. Interessanti din. Aħna ngħidu ngħaddu mingħajr Alla imbagħad nidgħu bih. U nidgħu ikraħ. Gwajja lil-sim Malti. Mhux lil-sim Malti, min qed juża dan l-sim biex bil-sinu ikasbar l-ostja mqazza, il-Madonna u l-Qaddisin. U għaddejjin galor fuq is-social media. L-aqwa nies li qed jinfluwenzaw l-tfal, il-familji u ż-żgħażagħ tagħna isiru popolari bid-da u bil-kliem doppju sens. Hekk. Dak li konna nistħu minnu, u konna nippruvaw npoġġuh lil hemm taħt it-tapit illum tellajnieh fuq pedestal. M'għandix ħin għal laqqas il-ħadd, il-familji tagħna. M'għandniex ħin nitolbu. M'għandniex ħin. U qed nitfarku. U ridna neħdulu postu. U pruvajna nagħmlu stil ta' ħajja mingħajr Alla u qalbi baqgħet vojta. Mhux billi l-but mimli, imma l-qalb vojta. Il-paċi ma tixtrijiex. Mhux billi taħseb li int xi ħaġa u messejt is-sema bidejk bis-supervja tiegħek, il-paċi ma tixtrijiex billi tippretendi dak li m'intix. Żomm saqajk mal-art, titkabbarx, araf min int wersaq lejn is-siġra tal-ħajja. U issa mmorru għall-Vanġelu tal-lum. Jekk fl-ewwel siġra Adam, l-ewwel ġenituri tagħna tilfu l-paċi Alla bat lill-ibnu. Is-saltna tiegħu ħadkun bla tmiem biex jibni saltna ta' paċi u tela fuq is-siġra tal-ħajja. Ħarsu leħ. Ħarsu leħ. Qiegħed jisma' dak id-dialogu sabiħ. Imma qabel qed jisfedawh 3 min-nies. 3. Ix-xjuħ il-kapijiet tal-poplu jekk int liben Alla eħles lilek innifsek. Is-soldati li kellhom il-poter għax jiġbru t-taxxa kienu jafġu lin-nies ir-Rumani ġewwa Ġerusalemm u l-bliet ta' madwar ħasbu li bil-poter jistgħu jagħmlu li jridu u għandna min jaffeċ in-nies ta' għandna tfal, għandna żgħażagħ, għandna nies, għandna anzjani mafġejn, imkisrin, tridu ngħidulkom imsalbin għall-poter, għall-gwadan, għall-egoizmu tiegħi. Araw, jekk int liben Alla qed jolqtu fid-divinità u fl-umanità tiegħu, jekk int fl-identità
U x'inhu ma dawn it-tlet tentazzjonijiet taħt is-salib? Issa tal-ħallil it-tajjeb l-aħħar waħda, jekk mhux it-tlet tentazzjonijiet tad-deżert, ta' ġnien li ma feħx frott, fejn ix-xitan kien imur jgħidlu jekk tinżel tadurani, jekk inti kapaċi tibdel dal-ġebel f'ħobs, jekk inti tinxteħed, qed taraw issa fuq is-salib. Imma Ġesu baqa' imwaħħal mas-siġra tal-ħajja, ma niżilx għalija u għalik biex minn ġembu bid-daqqa tal-anza joħroġ l-ilma tal-ħajja li jien u inti għandna bżonn. X'qed jagħtina Ġesu llum? Hemm ikona, pittura ta' kurċifiss. U fuqu ma kitbulux Ġesu Nazzarenu Sultan tal-Lut, kitbulu da Ġesu li jħobb l-umanità. Da Ġesu li jħobbna x'jaħfrilna, da Ġesu li jħobbna x'jaħlaqna, da Ġesu li jerġa' jġeddidna mill-ġdid, da Ġesu li qed jistedinna l-Ewkaristija u ċedu qatt u lil ħadd u quddiem ħadd il-quddisa tal-jum tal-ħadd u għadduha lil-uliedna. Dan hu jum qaddis, dan hu l-jum ta' Alla, inkella nkunu qed niklu l-frott qares għax li tiżra taħsad. Madonna ta' Pinu, nirringrazzjawk li tajtna din is-sena liturġika. Nirringrazzjawk li Kristu qed jgħid li llum tkun miegħi fil-ġnien tal-ħajja. Imma mhux illum biss, dak illum li m'għandux tmiem, dak il-jum li hu bla tmiem. Hemmhekk fejn id-dnub ma jaffiġnix, fejn l-infern ma jisħaqnix, fejn il-mewt ma tirbaħlix, għax Alla tiegħi ikbar mix-xitan, Alla tiegħi li nemmen fih ikbar mid-dnub u l-problemi tad-dinja, Alla tiegħi li ddendel fuq is-siġra tal-ħajja qed jgħidli il-mewt mhix full stop għall eżistijak mejtin, imma koma u laqqas għalik jekk int ma tridx li titkeċċa minn dan il-ġnien sabiħ li jinħloq talik biex inti tkun fil-paċi u l-mistrieħ. Amen. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx, mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini t'Alla, imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier, għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja, ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem b'fomm il-profeti fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma' mudja waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Forsi tħallna l-knisja bdejna l-quddisa u għadna ma tlabniex. Ejju issa nsejħu l-Ispirtu Santu. Aħna ma nafux nitolbu. B'ġisimna nistgħu nkunu għaw u moħħna diġà qiegħed in-naħa l-oħra. Kemm hu importanti konna spiritwalità billi nitolbu l-Ispirtu Santu anke f'dil-Knisja. Carmine Grima kellha devozzjoni kbira lill-Ispirtu Santu. Hekk tgħidlu d-direttur tagħha spiritwali Dun Anton waqt li qed jikteb fuq il-ktieb x'kienet tgħidlu Carmine Grima. Devota tal-Ispirtu Santu, dil-mara mill-Arb, 1883. Devota tal-Ispirtu Santu. Ejja Spiritu Qaddis fil-qalb tal-Papa Ljun, l-Isqoftan Anton, ejja bil-qawwa tiegħek fuq dawk li qed jippritkaw il-verità ħajxandruha bil-ħeġġa u bil-qawwa lid-dinja ta' madwarna. Nitolbu. F'dan is-santwarju ġew ħafna nies jgħidu grazzi lil Madonna. Min wara li rċieva r-riżultat fuq saħħtu. Min għax gradwa
mill-ħafna storbju ta' barra u mpeċilqu minn naħa l-oħra kellna żgħażagħ li ġew hawnhekk f'riġlejn il-Madonna ta' Pini jgħidula grazzi għax gradwaw. Mhux iż-żgħażagħ kollu maħżina. Hawnhekk ġew iż-żgħażagħ il-bieraħ sal-11 ta' bil-lejl kien hawn il-qrar. Mhux iż-żgħażagħ kollu maħżina. Il-Papa qalilhom intom jgħidulkom il-futur, intom il-preżent. Nitolbu għal min qed jistenna riżultat fuq saħħtu, dik il-mara li tixtieq wilt. Jew nitolbu illum partikolarment għal dawk li ħajinsew li huwa jum tal-ħadd. Dum Mikiel dejjem kien jgħidilna ma nitkażawx bihom, imma nitolbu għalihom. Nitolbu għall-eżistana mejtin qegħdin fix-xahar tal-Erwieħ. Tinsewhomx. Mhux f'Novembru biss, dawk ħajjin u jridhom jgħixu għax il-mewt mhix full stop. Min ħam is-siġra tal-ħajja ma jmutx għax l-imħabba ma tmutx. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Nippruvaw inkantaw. Nofru dan mulej, hops wimbit mulej, dan natu. Hops wimbit mulej, il-qadan, dar rigal ta' hops wimbit, dar rigal tal-hops Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej sagrifiċċju li bih ibnek ħabbeb lil bnedmin miegħek. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex l-istess ibnek jagħti l-ġnus kollha il-grazzja tal-għaqda u tasliem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. U niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq mulej tajjeb ta' ġita s-salvazzjoni tagħna. Dejjem kullimkien irroddulek ħaj. Inti konsagrajt libnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna biex itemm il-misteru tal-fidwa tal-bnedmin. Għamiltu qassis għal dejjem. Għamiltu sultan tal-ħolqien kollu biex joffri lilu nnifsu fuq l-altar tas-salib. Vittma safja, offerta tasliem. U wara li jkun ġab il-ħlejjaq kollha taħtu, ikun jista' tassew jinstawra s-saltna fuq kollox għal dejjem. U x'tip ta' saltna hi? Hija saltna ta' verità u ħajja. Saltna ta' qdusija u grazzja. Saltna ta' ġustizzja, imħabba u sliem. Għalhekk mal-Anġlu l-Qaddis ninfaħruk u bil-qalb intennulek Qaddis. Qaddis tassew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu meta kien ser jingħata mir-rajħi bati għal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu. U kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom.
Eku kol wara l-ikla ħal-kalċi. Reġa raddi l-ħajr. Tali d-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għali niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sama tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Ftakar mulej fil-knisja tiegħek, imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Antonja, Joseph, George, il-mejtin tal-familja Sultana. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli San George Preka, il-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel illi magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbibti hawnhekk għandna l-Ġesu. L-isbaħ talba li tagħna missierna li inti fis-smawijiet. Wara li ngħidulu jitqaddes ismek, ma rridux da, jitqaddes ismek. It-tieni waħda minn seba' hija tiġi saltnatek ngħidu ilu bil-qalb dal-għodu. Jekk fil-qalb tiegħek hemm it-taħwit, tiġi saltnatek, għandi bżonn il-paċi, mhux id-dnub. Jekk fil-familja mit-taqlib, tiġi saltnatek fil-qalb ta' wliedi, ta' żewġi, ta' marti, tal-ġenituri tiegħi. Tiġi saltnatek, jekk fid-dinja qlibna kollox ta' taħt fuq, ħajerġa' jkun hawn l-armonija, mhux dat taħwit li qed ngħixu fih. Ejjew bil-qalb, indur lejn il-missier u ngħidu, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek paċi fi żmienna. Inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja ta' Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn nubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim l-għaqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Nibqgħu bil-wifqa sal-ħin ta' tqarbin, ngħidu flimkien. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Danu il-ħaruf Talla. Danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja.
ħen dawk mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf mulej. Tidħol taħt is-saqf. Ejt kelma waħda u ruħ. ta' int Marija, il-fema fi twemmi, għax aħna rridu lil-Ġesu ibnek, jisaltan dejjem fost il-Maltin. Għax aħna rridu lil-Ġesu ibnek, jisaltan dejjem fost il-Maltin. Nkomplu niftakru issa li għandna l-Ġesu Ewkaristija fit-talb tagħna bil-qawwa ta' Ġesu fostna u fina billi ngħidu: O Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, il-erwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pwini jeħlishom min-nar, ħudhom fil-ġenna miegħek
biex igawduk fl-eternità. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħu fil-paċi. Nitolbu taqarbinna mulej bl-ikel tal-ħajja ta' dejjem, bħal muġieħ kbir tagħna li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu, hekk ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Waqt li nawguralkom jum għażiż, jum qaddis ta' Kristu Re, il-ferħ tagħna li natukom dan is-servizz propju f'dan is-santwarju għażiż. U għalhekk nhar is-Sibt se nkunu mal-Isqof. Jien Dunkarm li qed nibdew dan ministeru ġdid hawnhekk ġewwa s-santwarju. Imma iktar minn hekk biex jintroduċi wkoll il-preżenza tal-komunità tas-Sorjiet Orsolini li qed ikunu hawnhekk preżenti għas-servizz f'dan is-santwarju biex jilqgħuna u jakkumpanjawna. U għalhekk intom ħerġin xi ħadd mis-sister se jtikom invit. Nixtieqkom li tiġu u tingħaqdu mal-familja ta' Pino hawnhekk nhar is-Sibt li ġej. Ir-Rużarju nibdew fis-6 u l-Qudiesa fis-6:30. Imma anke jekk ma tiġux ma jimpurtax. Itolbu għal min jaqdi il-ministeru tiegħu das-santwarju. Hawnhekk isir ħafna ġid. Naf, nemmnu, imma x-xitan jagħmel il-parti tiegħu wkoll. U għalhekk iridu niqfulu bit-talb u nitolbu ħafna għal xulxejn. Wara l-Qudiesa ngħidu 3 Ave Marijiet, diversi saċerdoti li huma morda, hemm diversi babies fl-isptarijiet fid-djar, l-isptar tal-Ingilterra u Malta, morda fid-djar, hekk nitolbu għal dik il-mara li tixtieq wild. Tant intenzjonijiet oħra, dawk li se jiġu llum jew ġew matul dil-ġimgħa u ħallew l-intenzjonijiet miktuba tagħhom. Wara minnkom min ikun irid jiġi nidħlu fil-kappella u nagħmlu mument ta' talb biex inkomplu t-talb tal-ġublew. Nistedinkom il-lejla. Ħallu kollox. Werġgħu ejjew hawnhekk. Mar-raj spiritwali tagħna. Id-djoċesi Awċija ħadd iċċelebra l-ġublew. Fi Kristu Re. Aw ħafna minna żgur għadna ma għamilniex. Din hija l-Knisja Ġubilari. It-talb jibda fl-4 u d-disa fil-5. Ejdu l-membri l-oħra tal-familja. Ikun hawn is-seating u ninġabru hawnhekk għax it-temp mhux qed jippermetti biex nagħmlu ċ-ċelebrazzjoni barra. Allura kollox se jsir fis-santwarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier li ben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Nejdula, Madonna ta' Pino, Sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Fl-aħħar ħankantaw Kristus vincit, Kristus regnat, Kristus imperat. Morru fil-paċi ta' Kristu. Kristus vincit, Kristus regnat, Kristus, Kristus